Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar kif fabbrika lokali ser tagħmel investiment u toħloq 100 impjieg ta' kwalità. Dan ħabbru f'intervista l-ħadd filgħodu fejn fid-dawl tal-estensjoni fi żmien li persuni jistgħu jużaw il-vouchers tal-€100, il-Prim Ministru stqar kif din kienet injezzjoni fl-ekonomija ta' €2,600,000 fil-ġimgħa, hekk kif kollox intefqu €33 miljun bil-vouchers. Dwar is-settur tal-manifattura, il-Prim Ministru nnota kif f'amministrazzjoni preċedenti kollox kien qed juri li dan is-settur f'pajjiżna kien ser jispiċċa, iżda llum il-folja nqalbet. Hawnhekk ħabbar kif fil-qasam tal-manifattura kumpanija lokali ser tkun qed tniedi investiment li jiswa l-miljuni u li ser joħloq 100 impjieg ġdid f'pajjiżna. Daqtanzi dal-waqt ħafna se jkollna aħbar sabiħa ferm li tolqot il-qasam tal-manifattura fejn se jkollna kumpanija lokali, waħda mill-kumpaniji lokali il-kbar fejn li se tniedi investiment ġdid ta' diversi miljuni li mbagħad imma importanti ferm se jissarraf fil-ħolqien ta' 100 impjieg ġdid ta' kwalità f'dan il-qasam ta' manifattura. Stqar kif se jumejn ilu il-kelliem għall-intrapriża l-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li permezz ta' fond ta' €40 miljun ser ikun hemm żieda fil-valur miżjud ta' 35 darba aktar. Qal li din hija assurdità ekonomikament. Għal kull min għandu understanding bażiku tal-ekonomija hija assurdità. Li tgħid inti li investiment jew nefqa €40 miljun ikollha valur miżjud 35 darba aktar x'hekk qal 35 darba aktar jiġi il-valur miżjud hija xi ħaġa li jalla kien hekk, imma ir-realtà turina li mhux hekk u allura hemmhekk fejn tidħol il-kwistjoni tal-inkompetenza tal-oppożizzjoni li hija inkompetenza perikoluża immens. Spjega kif dan is-suċċess fi żmien pandemija rajnieh ukoll fil-qasam tal-beħ tal-proprjetà fejn kien hemm rekord wara ieħor. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif tul il-pandemija ġew ikkreati ma' 9,000 impjieg ġdid. Issa se jgħidu nibqa' ċerta u żgura li se jgħidulna dak kollha impjiegi mal-gvern. Biex tixtru l-voti, żgur se tkun dik in-narrattiva, ma għal darb'oħra il-numri ma jmerihom ħadd. U n-numri juru li għal kull impjieg li kellna fis-settur pubbliku kellna 8 fil-privat. U spjega kif laqal li rajna minn dan il-gvern issa raffajnuna lil familji u n-negozji Maltin, madankollu l-oppożizzjoni qed tkun distakkata kompletament minn dak li qed iħossu n-nies. Qal li din l-għażla li kienet naturali għall-gvern mhux l-istess għall-oppożizzjoni. Hawnhekk innota kif saħansittra sa jumejn ilu Bernard Grech ġast qal li l-gvern huwa ħali. Qal kif dan juri li l-Partit Nazzjonalista għadu jemmen fil-politika tal-awsterità. Dak l-għażliet li għandu l-poplu qudiemu llum bejn gvern u partit politiku li jemmen f'politika ekonomika progressiva u din werja fl-aktar mument diffiċli għal partit politiku li mill-oppożizzjoni meta għandu l-lussu li jista' jikkritika għax ma jridx jiddeċiedi, xorta waħda jibgħat messaġġ lill politika tiegħu għal meta jkun imexxi dan il-pajjiż hija dik tal-awsterità.